Il-Partit Nazzjonalista tirressaq proposti li jgħinu liż-żgħażagħ, stipendi aktar b'saħħithom, investiment fl-għalliema, it-tneħħija tat-taxxa tas-suċċessjoni u proposti għal qasam tas-saħħa li minnhom se jgawdi kulħadd, huma proposti li qed jintlaqgħu tajjeb ferm minn kulħadd. Kif spjegaw, iż-żgħażagħ li tkellmu magħna il-ħadd qabel il-mass meeting tal-Mosla li kien indirizzat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg. Naħseb il-Partit Nazzjonalista ħareġ kampanja fejn qed naraw li l-proposti li qed joħorġu l-kandidati taħt it-tmexxija tal-Alex Borg qed jolqtu l-kulħadd. Personalment għall-istipendju nemmen li ħajjejna ħafna. Il-proposti li qal nemmen li jsejjejni bħala żagħżugħa. Naħseb li iktar proposta s'issa illi qed imexxi is-saħħa u qed jippromovija ħafna. Tipo il-proposti jgħidu kollox u l-aħħar mill-aħħar. Tal-istipendju tolqotni u kol dik tal-cancer. Jien naħseb li kampanja tajba u personalment l-iktar ħaġa li tolqotni hija tal-affarijiet inixjattivi tal-isports u l-fitness u hekk u anke għaż-żgħażagħ bħalli tal-istipendji wkoll naħseb laqtitna l-iktar. Pożittiva ħafna u hekk, ħafna entużjażmu, jien laqatna ħafna wkoll. Għax jekk jiġu biex jitlelek ħajżedilna l-istipendju u ħajamlina portal ġdid, jiġifieri delivery jaslu aktar malajr, għalejna żgħażagħ aktar aħjar. Ovvjament hemm ħafna proposti favur iż-żgħażagħ, l-anzjani u għal kulħadd. Fil-Mosla der ukoll evidenti li ż-żgħażagħ qed jilqgħu b'mod tajjeb ħafna il-kampanja pożittiva tal-Partit Nazzjonalista. Jiena naħseb il-kampanja s'issa sejra bellezza, proposti tajbin, għaż-żgħażagħ kollox favorina. Kulħadd jista' jinduna kemm id-differenza bejn il-partiti hija li il-Partit Nazzjonalista dejjem qed ikun minn ta' quddiem biex ovvjament joħroġ bil-proposti tiegħu u l-Partit Laburista minnaħa jipprova qisu jirredikola l-Partit Nazzjonalista. Jien bħala żagħżugħa naraħħa kampanja vera pożittiva u hemm ħafna proposti li laqtuni. S'issa tajjeb ħafna naħseb li qed jolqot ħafna nies. Personalment iktar konvinċini l-Partit Nazzjonalista li jsemlna futur aħjar u nemmen li nistgħu nimxu aħjar miegħu. Il-kampanja hija waħda pożittiva, tolqotna żgħażagħ fil-pożittiv u ħerqana biex nara x'ħajjoħroġ iktar. Għax għandna żgħażagħ iktar jinteressana mill-pożittiv milli min-negattiv. Intant il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jorganizza mass meeting ieħor nhar il-ħadd li ġej f'Taslima. Dan fil-waqt li l-aħħar meeting tal-kampanja se jkun qed isir fil-Luxol. Meta dakinhar tilħaq il-qofol tagħha l-kampanja Nifs Ġdid.